Naslu għand l-avukat George Abela. Jiftħilna ma' Marija, it-tifla żgħira ta' George u Margaret. Ejja, Marija żgħira mbagħad għandi Robert, itwal minn nisew. Marija tkanta. Bħalissa qed tistudja l-kant f'Milan, l-Italja. Però dik il-parti kulturali tal-familja tagħna, Marija. Ma tagħna l-parti sportiva aħna, ma din il-parti kulturali. Parti sportiva. Il-parti sportiva tagħna tal-futbol, Robert u jiena u xek. L-isport joġobni ħafna huwa parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum, huwa parti wkoll mill-ħajja tal-papa. U sal-lum jagħmel in-nofs maratona, jagħmilha f'ħin ħafna ħjar milli nagħmilha jien kieku kelli nagħmilha x'm'iniex kapaċi nagħmilha. Ma tistax tiltaqa' ma' George Abela u ma titkellimx fuq il-futbol. George kien president tal-MFA għal 10 snin. X'għamilna kambjament enormi meta l-futbol tala mill-Gżira u tala fl-Istadium Nazzjonali ta' Qali. U dak iż-żmien kienu anke t-terf, għas konna noħolmu aħna li jkollna ground tat-terf sabiħ kif hemm illum. L-iktar partita li baqgħet għall-qalb George kienet dik ta' Malta kontra l-Ġermanja f'ta' Qali. Kelli memorji sbieħ ħafna il-logħba Malta kontra l-Ġermanja u Malta 3-2. Carmen Bozottel jxob Isparja ballun samieħ, azzjoni mill-isbaħ tal-tim Malti u jirnexxielu Carmen Bozottel jisparja u jiftaħ l-iskor fil-partita. Fil-ground ta' Qali mballat biż-żgħażagħ, George laqgħu wkoll il-Papa Ġwanni Pawlu II. Papa kien goalkeeper. Meta toħodlu bideħ u tbuslu bideħ tinduna li kien goalkeeper. Dik kienet esperjenza unika jiena. Illi il-goalkeepers il-kbar ta' ċertu fama kelli esperjenza wkoll ta' ma' Lev Yaxinina. Tinduna x'meta toħdilhom idejhom ikollhom il-pala ta' idejhom kbira. U meta tajtu l-ballun jiena niftakar ma xxutjax il-Papa għax goalkeeper ta' faw bideħ. George avukat. It-tifel Robert avukat ukoll. Illum jaħdmu flimkien. Naħdmu fl-istess uffiċċju wkoll, ma naqblux dejjem. Imma kif kien George bħala missier? Per eżempju l-ħinijiet tal-ħruġ, għal-bidu kont kien ħallini noħroġ sa' 9:30. Mbagħad biex ġebbidna mid-9:30 sal-10 kienet diġà biċċa xogħol diffiċli dik biex mill-10 ġebbidna l-10:30. Kienet missjoni mhux faċli. Però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar tani rridni fidejja, bażikament jiena nifhem li dak li rid dak iż-żmien kien li jara jekk jistax jafdaqni jew le. Din Margaret, il-mara ta' George Abela. Naraw ftit kif kienu George u Margaret meta żżewġu. George trabbaħ għall-qormi. Aħna konna ngħixu letteralment prattikament b'żewġ tliet tikmamar. Kienu żminijiet diffiċli. Missieru kien ħaddiem ix-xatt. Għext jiena qalb il-ħaddiema ġej minn familja tal-ħaddiema, missier ħaddiem tax-xatt. U dik l-iskala piża li tlajt minna li l-bambin tani xorti nitla minna, ċertament ma ninsijiex. Il-pa dejjem bata biex qala l-għajxin tiegħu li ġor li xkejjer fuq daru dak iż-żminijiet ix-xogħol tax-xatt ma kien iċċajta. U niftakru jiena dejjem bir-rota jmur ix-xogħol, dejjem jieħu l-ħobs miegħu u jiġi għajjien mejjed. George Abela jsir it-tmiem President ta' Malta nhar l-4 ta' April u eżatt wara ikun magħna f'Xarabank.